Kif tafu jiena llum dert quddiem il-Maġistrat Aaron Buġejja biex nippreżentalu il-provi illi waslu għandi dwar l-allegazzjonijiet illi jiena ppreżentajt fil-konfront ta' Keith Schembri. Allegazzjonijiet fis-sens illi Keith Schembri ħallas flejjes kbar ammont illi jaqbeż is-650,000 euro lill-ex Managing Director tat-Times Adrian Hillman. Fil-provi illi ppreżentajt jien illi kienu jikkonsistu fit-8 box files ta' dokumentazzjoni dwar dak illi jiena tkellimt u fil-fatt naħseb illi domt kważi satejn jekk min isejjer żball qudiemu. Ftit iktar minn satejn fil-8 box files illi jiena ppreżentajtlu jiena ppreżentajt il-provi dettaljati ta' kull transazzjoni illi saret illi oriġinat jew mingħand Keith Schembri jew nkella mingħand kumpaniji jew accounts ta' Keith Schembri u li spiċċat għand jew Adrian Hillman jew nkella il-kumpanija tiegħu Leicester Group Holdings. Il-Maġistrat jinsodisfatt illi ngħid illi laqa dawn il-provi fil-fatt tafu li jiena dħalt bil-kaxxi tad-dokumenti u ħriġt mingħajrhom għaliex il-Maġistrat żammhom u jien għandi kull fiduċja fil-Maġistrat Buġejja illi hu ser jidħol fid-dettall ta' din il-kwistjoni u mbagħad jasalu għal konklużjoni illi għandu jasal għaliha u jiena bla dubju imbaxxi rasi għaliha. Irrid infakkar dak illi diġà għadtilkom f'okkażjoni oħra. F'pajjiżna qatt ma kellna naslu saw. Mhuwiex normali illi kap tal-oppożizzjoni ikollu jkunu imur il-qorti jippreżenta provi lill-Maġistrat minflok ikun il-Kummissarju tal-Pulizija li jinvestiga. Il-Kummissarju tal-Pulizija li ilu b'dawn l-istess provi fidu għal bosta xhur. Mhuwiex normali li rrid inkun jien illi nagħmel dawn l-affarijiet minflok l-Avukat Ġenerali li ilu jaf bl-istess ħaġa ix-xhur. Mhuwiex normali illi rrid inkun jien li nikxef dawn l-affarijiet meta qed jiġru fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Mhuwiex normali. U dik hi r-raġuni illi fit-3 ta' Ġunju il-poplu Malti jien nappellalu illi bil-vot tiegħu jivvota għal futur ta' pajjiżna għax dawn lil pajjiżna ħamġuh u la ħamġu l-pajjiżna ħamġu lilna l-koll.